Għall-ewwel darba fl-istorja taċ-ċogħol f'Malta, ir-Reġina Elisabetta II mhux se tkun biss akkumpanjata minn żewġa iżda anke minn bina il-Prinċep Charles u d-Dukessa Camilla. L-ewwel żjara li għamlet ir-Reġina f'pajjiżna kien fl-1949 u l-Prinċep żar Malta għall-ewwel darba meta kellu biss 5 snin. Iż-żjara tal-familja rjali mistennija tolli l-profil ta' Malta fost il-pajjiżi tal-Commonwealth. Hekk sostnew uffiċjali għolja minn Buckingham Palace li qed iħejju bir-reqqa u sal-inqas dettal l-aspetti loġistiċi tas-sigurtà u anki tal-komunikazzjoni meħtieġa biex iż-żjara tal-familja rjali tkun waħda ta' suċċess. Il-Chairperson ta' Task Force ta' ċogħol fil-Muscat qalet li bħalissa għaddej bosta taħriġ għall-uffiċjali li se jieħdu sehem fiċ-ċogħol. Spjegat li f'pajjiżna diġà bdew jiġu kapijiet tal-loġistika tal-Commonwealth. Kellna l-ewwel grupp ta' pajjiżi li ġew jagħmlu l-advance visits fejn jiġu l-kapijiet tal-loġistika u li jmexxu l-security u l-komunikazzjoni mill-pajjiżi li ħajkun qed jattendu ċ-ċogħol, kellna 18 il-pajjiż u dawn jiġu Malta u fejn nagħmluhom nabdejtjawhom fuq il-preparazzjoni plus ħadnihom fuq il-venues li fejn ħajsir iċ-ċogħol bħal Radisson Golden Sands, ħadnihom Sant'Angelo u l-MCC. Il-ġimgħa d-dieħla għandna t-tieni grupp li ġejjin, tieni grupp tal-pajjiżi fejn isir l-istess proċedura. Flaqat li kellna ma' dawn l-uffiċjali, ingħati minn barra li r-Reġina se tkun qed tieħu sehem fiċ-ċogħol hija se tkun qed tagħmel żjara statali f'Malta. Żjara li matula se jkollha laqgħat mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u diversi attivitajiet pubbliċi oħra. Uffiċjali oħra minn Clarence House, ir-residenza tal-Prinċep Carlo u Martu, qalu li huma se jkollhom ukoll programm differenti minn taċ-ċogħol biex ikunu jistgħu jiltaqgħu mas-soċjetà ċivili. Kemm l-uffiċjali minn Buckingham Palace u anke minn Clarence House spjegaw li f'Malta se jkun hawn ma' 30 ġurnalist Ingliż. Fl-aħħar jiem dawn l-uffiċjali kienu f'Malta jiddiskutu l-programm ta' attivitajiet privati u pubbliċi tal-familja rjali. L-aħħar ċogħol li r-Reġina attendiet għalih kien fl-2011 fl-Awstralja. Minħabba raġunijiet ta' saħħa u anki tul tal-vjaġġ hija ma attenditx iċ-ċogħol fi Sri Lanka fl-2013.